l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-2022 minn kull 100 persuna ta' bejn il-15 u l-64 sena, 77 kienu qed jaħdmu, żieda ta' 5.4 punti perċentwali fuq l-2018. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO wara reviżjoni ta' stimi dwar is-suq tax-xogħol li jaqblu mal-aġġornamenti ta' ċifri tal-popolazzjoni fl-aħħar ta' Jannar li għadda. Fil-fatt anke jekk il-perjodu jinkludi żmien li pajjiżna kien għaddej minn pandemija, l-NSO jgħid kif l-istimi riveduti juru li l-attività fis-suq tax-xogħol żdiedet minn ftit aktar minn 74% għal aktar minn 79% fl-2022. Dan it-tkabbir der l-aktar fiż-żieda ta' nisa fis-suq tax-xogħol. Fil-fatt ir-rata ta' attività għan-nisa żdiedet bi 8.9 punti perċentwali filwaqt li dik għall-irġiel kibret 1.4 punti perċentwali f'dan il-perjodu ta' 5 snin. L-NSO juru wkoll ir-rata ta' impjieg għall-irġiel u n-nisa żdiedet b'1.7 u 9 punti perċentwali rispettivament. Fl-istess sena s-sem tan-nisa ħaddiema full-time laħaq 80.3%. Bħala medja mill-2018 sal-2022 sem l-irġiel impjegati full-time kienu ta' 92.9%. Intant matul dan l-istess perjodu l-NSO nnota żieda fin-numru ta' professjonisti. Fl-2022 aktar minn wieħed minn kull 5 tal-impjegati kienu fil-fatt professjonisti. L-akbar sem ta' persuni impjegati kienu mqabbdin fl-amministrazzjoni pubblika, id-difiża, l-edukazzjoni, is-saħħa tal-bniedem u l-ħidma soċjali. Dawn kienu segwiti mill-qrib minn nies li kienu jaħdmu fil-kummerċ, bl-ingrossa u bl-imnut, fit-trasport u l-ħażna, l-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel. Ċifri pożittivi ġew reġistrati wkoll brabta mal-livell edukattiv mill-ħuq. Fil-fatt, is-sem tal-popolazzjoni minn 15-il sena l fuq li kellu livell baxx ta' edukazzjoni naqas bil-kbir b'mod li wara tnaqqis ta' 8.3 punti perċentwali mqabbel mal-2018 meta dakinhar kien jaqbes id-49%. Min-naħa l-oħra, in-nies minn 15-il sena l fuq li laħqu livell medju ta' edukazzjoni żdiedu minn 29.5% għal 33.9% fl-istess żmien. Minn barra dawn l-NSO ħabbar li fl-2022 kwart tal-popolazzjoni minn 15-il sena l fuq kisbet livell għoli ta' edukazzjoni.